L-Assoċjazzjoni Medika Maltija qed tikdeb. Sostna dan il-Ministru Ġotjena Bela meta mistoqsim il-ġurnalisti preżenti dwar il-fatt li l-mam qed tinsisti li l-Ministru mar kontra dak miftiem bejn il-Gvern u l-Assoċjazzjoni. Fisqarrija illi ħarġet is-sibt il-mam insistiet illi ltaqet mal-Ministru Bela darba biss fl-aħħar 12-il xahar. Bela jgħid li kienu jafu x'se jiġri għaliex anke fuq it-televiżjoni kienet diskussa din il-kwistjoni tal-pazjenti li se jingħataw servizz minn sptarijiet oħrajn. Hija gidba li jien personali iltqajt mal-mam darba biss din is-sena. Hija gidba u li qed ngħidlek I stand by it in court, ġifieri. Il-mam ikkundannat bl-aktar mod qiebes il-fatt li l-Gvern wasal fi qbil ma' sptarijiet privati biex pazjenti mill-emerġenza tal-Isptar Mater Dei jiġu trasferiti lejn dawn l-isptarijiet biex jittaffa l-pis fuq id-Dipartiment tal-Emerġenza. Dan għaliex l-Assoċjazzjoni qed tisħaq li l-Gvern għamel dan mingħajr ma kkonsulta. Minkejja illi l-istess Gvern kien qabel mal-mam illi kien se jkun qed jinforma b'mod sħiħ dwar kull private-public partnership u li dan għandu jseħħ bil-kunsens tal-mam. Mistoqsi dwar dan, il-Ministru Bela saħaq illi dawn kienu ċirkustanzi speċjali kif ammetta li l-Isptar Mater Dei jinsab fi stat ta' emerġenza bl-influss qawwi ta' pazjenti. L-Isptar Mater Dei malli informana li n-numru ta' ammissjonijiet żdied u żdied mod sinifikanti. Nar l-erba li għaddew, aħna ħsibna f'din l-inizjattiva ma hemm l-ebda skuża li jekk il-Gvern jara li hemm stat ta' emerġenza ma jaġixxix fuq. Qed inkun ċar biżżejjed. Ġifieri ma kienx hemm dal-qbil ma ġiex rispettata xewwa fi stat ta' emerġenza biex nifhem. Dik waħda minnhom. Fil-waqt li baqa' jinsisti li din mhux kwistjoni ta' trasparenza għax minkejja l-qbil saħaq illi hemm kuntratti li lesti jurjhom u hemm le. Bil-mam tistaqsi għalfejn dan il-ħabbi kollu. Din mhix kwistjoni ta' trasparenza, din kwistjoni ta' hemmhekk hemm kontratti li aħna lesti li nurruhom, imma f'emerġenza ħanerġa' ngħid, m'hemm bżonn tkun la tabib u laqqas kirurgu li emerġenza ma tistax torqod fuqha. Il-Gvern iffirma dan il-ftehim mal-mam b'mod partikolari wara t-taħwida u l-frodi li sar fil-PPP bejn il-Gvern u l-Vitals u Stewart Healthcare. Il-mam qed tisħaq li hija kompletament filha dwar se jsir u kif se jaħdem dan il-partnership kif sissa l-informazzjoni ngħatat mhijiex bil-miktub. Intant, il-Ministru spiċċa ammetta l-kriżi li hemm fl-Isptar Mater Dei, kriżi li qed wassal biex pazjenti jispiċċaw f'kuriduri u teatri li suppost joperaw fihom. Jien ma jistax ikolli 14 miljun fil-bank u fl-istess ħin inħalli il-pazjenti fil-kurituri jew bħal dal-lejl il-pazjenti ġewwa it-theater recovery fejn supposti jien filgħodu ħanamel l-operazzjonijiet. Dan kollu seta' jiġi evitat faċilment li kieku l-Gvern tal-Labor ġab saħħet u l-interessi tal-poplu l-ewwel qabel kollox. U mhux daħalna fl-akbar frodi fl-istorja ta' pajjiżna ma' Vitals u Stewart.